Il-Partit Nazzjonalista stjena dwar proġett importanti għall-ambjent u għall-pajjiż. Chris Chantar li jirrappreżenta lill-Partit Nazzjonalista fuq il-Bord tal-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi kien l-unika membru li ma vvutax u lanqas attenda l-laqgħa li approvat l-impjant fil-Matab li bih se tiġi ġenerata l-enerġija mill-iskart. L-eks direttur u segretarju permanenti fil-Ministeru ta' George Puluccino ma vvutax għaliex skontu kellu konflitt ta' interess minħabba xogħol ma' waħda mill-kumpaniji li esprimiet interess biex twettaq dan il-proġett massiċ. Il-Gazzetta llum staqsiet lill-Partit Nazzjonalista għaliex Chantar ma kienx preżenti għal vot fuq proġett daqstant maġġuri għall-ambjent. Il-kellim tal-Partit Nazzjonalista għalli Chantar bħalissa qed jikkoordina proġett fuq produzzjoni ta' biofertilizzant ma' kumpanija ewlenija li esprimiet interess fil-proġett tal-inċineratur li l-raġuni li tal-Partit Nazzjonalista hija stramba li l-istess Partit Nazzjonalista ma jieħux pożizzjoni fuq proġett bħal dan. Aktar kmieni dan ix-xahar l-era approvat il-kostruzzjoni ta' faċilità ġdida fil-Matab u toroq ta' ċess għall-impjant. Dan l-impjant se juża skart midjar u dak kummerċjali u jiġġenera l-elettriku b'tali mod li jnaqqas l-iskart li ma jistax jiġi riċeklat.